inxel is-Sulfarini. Kien is-Sibt. Iċkejken Karl kellu żewġ tiħbieb mistiedna d-dar biex jgħaddu ftit ħin flimkien. X'gost, it-tlet tfal, 2 ta' 5 snin u 1 ta' 6, bdew jilagħbu tal-kċina, iħaltu tqieq mal-ilma u jaġnuhom tondi jew tawwalin. Subajhom bdew jikluhom biex jixelu s-Sulfarini. Karl kienet qaltlu biex ma jmissx is-Sulfarini, imma ċkejken bħal tfal daqsu iħobb jisma' il-ħoss tas-Sulfarini. Qatt ma kien xel Sulfarina, imma llum qabbad waħda, imbagħad oħra biex juri lil sħabu kif tagħmel ommu meta tixel il-forn. U ommu ġiet u xammet ir-riħa tas-Sulfarini maħruqa. Is-Sulfarini kienu ma' ġenb xulxin, b'rashom sewda fuq il-mejda, ħdejn il-ħobs nej. Staqsiet, min minnkom xel is-Sulfarini? Ħadd mit-tfal ma tkellem, għajnejlhom marru fuq Karl. Irrid inkun naf il-verità. Minflok ma wieġeb, it-tifel staqsija, x'jiġifieri mama li tkun taf il-verità? Tkun taf il-verità jiġifieri li tgħidli dak li ġara. Jekk kont int li xelt is-Sulfarini u tgħid li kont int, tkun għedt il-verità. Jekk tgħidli li ma kontx inti, tkun qed tgħid kelma b'oħra, tkun qed tikdeb. Qabel raqgħet Karl qal lill-mama, ħaġa tqila biex nifhem dak li għadli dwar il-verità. U l-mama wiġbitu, veru, imma jekk tiftakar fl-istorja tas-Sulfarini, din tgħinek biex tibda tgħid il-verità u tibda tħobb il-verità. It-tagħlima tal-istorja. Karl m'għamilx sew li qabbad is-Sulfarini, seta' nħaraqu wkoll iż-żewġ titfal l-oħra. Il-mama ma tkunx tista' toqgħod ma' tfal il-ħin kollu daqskemm ikollha x'tagħmel. Għalhekk it-tfal għandhom jistaqsu, kieku l-mama kienet tħallini nagħmel hekk? Meta nagħmlu xi ħaġa li l-mama ma tridx, m'għandniex naħbu jew ngħidu kelma b'oħra, imma għandna ngħidu l-verità. U l-mama taħfrilna u tgħidilna biex ma nerġgħux.